Żvolta importanti fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, dan kif ix-xhieda li taf titjalim ilu l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri kienet imgidba fil-qorti stess. Meta kien qed jixed l-ex uffiċjal ta' Kastilja Kurt Farrugia huwa stqar li fil-ħin li sar jaf bl-aħbar tal-karozza bomba illi ħażdet il-ħajja ta' Daphne Caruana Galizia u kien ta' sliema flimkien mal-ex Prim Ministru Joseph Muscat u Keith Schembri ma kienx magħhom. Filmati meħuda minn konferenza tal-aħbarijiet li kienet qed issir dak il-ħin jikkonfermaw dan kollu. Dak li qal Kurt Farrugia kontradixxi x-xhieda illi ta' Schembri innifsu fit-22 ta' Ġunju, meta taħt ġurament kien qal li dak il-ħin li sar jaf bil-bomba huwa kien Kastilja flimkien ma' Joseph Muscat u Kurt Farrugia, stqarrija li issa ġiet imgidba darbtejn. Kurt Farrugia, llum kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, serva bħala direttur tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista bejn l-2008 u l-2013 u wara bħala kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern. Quddiem il-bord tal-inkjesta, Kurt Farrugia qal li fil-briefing li sar Kastilja eżad wara l-assassinju tal-ġurnalista kien hemm preżenti il-Brigadir Keith Schembri, Keith Arnaud u Joseph Muscat, iżda l-eks kummissarju Lawrence Cutajar u Silvio Valletta ma kinux hemm. Kurt Farrugia jistqar li jura lil Jorgen Fenech darbtejn, darba f'avveniment relatat mal-Power Station u darb'oħra Kastilja, possibilment għallaqa ma' Keith Schembri, u ma kienx jaf li Schembri u Fenech kienu qishom aħwa. Waqt ismih Kurt Farrugia kien mistoqsi dwar il-famużi laqat fir-raba solar taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u qal li fl-2016 kien talab spjegazzjonijiet dettaljati mingħand Mizzi u Schembri dwar il-kumpaniji tal-Panama. Mistoqsi jekk kellhom sors indipendenti ta' informazzjoni fuq il-Panama Papers, Kurt Farrugia qal li kien joqgħod fuq dak li kienu jgħidulu Mizzi u Schembri fejn dawn dejjem ċaħdu li kienu involuti f'dan l-iskandlu. Qal ukoll li kien tkellem ma' Keith Schembri speċifikament fuq 17 Black, iżda tweġibiet li ngħata ma kinux sodisfaċenti. Kurt Farrugia ma jeskludix li NXBT seta' kellhom uffiċċju f'Kastilja għax kienu jagħmlu xogħol ta' awditjar għall-Gvern u fil-fatt ġieli ra lil Brian Tonna ġewwa Kastilja. L-avukat Jason Azzopardi saqsa x'kienet ir-raġuni li l-midja ma kienx mistiedna għaż-żjara li l-ex Prim Ministru Joseph Muscat kellu l-Azerbajġan fl-2014. Farrugia jwieġeb li kollox sar fil-beraħ. Wara x-xhieda ta' Kurt Farrugia u Daphne Caruana Galizia, Corinne Vella ippreżentat dokument, artikli u recording ta' Caruana Galizia fejn kienet tagħmel ħafna domandi fuq il-korruzzjoni lill-Gvern mingħajr qatt ma kienet ingħatat tweġiba.